Julianne Kluet ta' 27 sena ġiet inkurunata Miss Universe Malta 2025. Eċitata ħafna, għadni qas nista' nemmen, mhux għax ma kienx ħaqni, għax ħadimt ħafna għalih dan it-titlu, imma għax kienet xewqa tiegħi għal ħafna żmien, so issa li saret realtà, I'm over the moon. Għalit li għalija Miss Universe Malta mhuwiex sempliċi titlu, imma pjattaforma fejn tista' titkellem dwar affarijiet importanti bħas-saħħa mentali. Nemmen li il-problemi tas-saħħa mentali qed jiżdiedu ħafna, speċjalment hawn f'Malta u fl-Ewropa, u għalhekk għandna bżonn nagħtu iktar informazzjoni fuq il-problemi tas-saħħa mentali u noffru iktar support lil dawk li għandhom bżonn l-għajnuna. Minkejja li minn taslima, Julia ddeċidiet li tirrappreżenta lil Furjana bħala ġieħ għall-memorja ta' missiera illi ħallija meta kienet żgħira ħafna, il-goalkeeper tal-Furjana Football Club David Kluet. Għalih Furjana kienet lokalità speċjali ħafna u għalhekk iddeċidejt biex nirrappreżenta l-Furjana kind of as a nod to my father to honor him. Id-direttur ta' Miss Universe Malta, Alan J. Darmanin, għalli dan il-konkurs jipprepara lill-kontestanti mhux biss għall-pożi u r-ritratti, imma biex isaħħu l-karattru tagħhom. F'dan il-konkors niffukaw ħafna fuq il-personalità ta' dak li jkun, illi noħorġuhom minn dik il-mistħija, minn dik il-qoxra li jkunu fih, b'lezzjonijiet speċjali kif huma jitkellmu fuq il-pubbliku, meta jiltaqgħu għal xi intervisti ma' nies fuq it-televiżjoni. U minn issa sal-finali fit-Tajlandja ħafna preparamenti. Ser inkunu qegħdin immorru Thailand stess biex l-ewwel tilħaq tara u tambjenta ruħha mal-lokal sewa ġewwa Thailand, imbagħad ser immorru New York fejn ser tkun qed tieħu sehem fin-New York Fashion Week, wara għandna ser nżuru Miami, kif ukoll imbagħad immorru Mexico fejn hemmhekk hemm il-headquarters ta' Miss Universe nkunu qegħdin niltaqgħu mal-organizzazzjoni qabel ma terġa' tiltaqa' magħhom ġewwa Novembru. Il-konkors finali ħajkun fil-21 ta' Novembru fit-Tajlandja.